Kullar li dendel ma l-istatwa ta' Qattus ta' Sliema tpoġġa biex ifakkar il-memorja ta' Paulina Dembska li eżatt li snin ilu sfat maqtula u stuprata. L-artist wara din l-istatwa Matthew Pandolfino għalli kienu stess li jagħmel dan il-kullar bisem Paulina Dembska biex jimmarka dan l-anniversarju. Kien propju fil-bidu tal-2022 meta Paulina Dembska, it-tfajla Pollakka ta' 29 sena, kienet marret fi ġnien l-indipendenza sabiex titmaqtates li kienu tant tal-qalba. L-istess ġnien li kellu jkun il-pons fejn sfortunatament inqatlet f'dik l-għodwa li beqgħet immarkata fil-memorja ta' bosta. L-akkużata Bnera Aquilina qed wieġeb mhux ħati tal-akkużi li qatel u stupra lill-vittma f'nofs dan il-ġnien. Bl-esperti tal-qorti iddikjaraw li Aquilina kien fi stat ta' ġen fil-mument li fih seħħ kollox. Il-katanfru ta' Dembska kien instab minn persuna li kienet għaddejja miż-żona qabel is-6:30 ta' filgħodu taħt il-promenade ta' Sliema. Il-tit tagħha kien qajjema kbir fil-pajjiż tant li fil-liġi kriminali kien ġie introdott il-kunċett ta' femiċidju.